fl-aħħar ġimgħat diversi ħaddiema li jaħdmu mal-kumpanija G4S u li jagħtu servizz fl-MIA ingħaqdu fih dan il-Jonkers Union. Aħna għamilna l-proċess kollu, preżentajna daw il-membership forms, preżentajna riżenji illi diversi ħaddiema minn union elbu għal Jonkers Union, iżda l-union illum attwalment rikonoxxuta mhux qed tirrispetta ir-rieda ta' dawn il-ħaddiema. Għaldaqstant ġustament ħafna ħaddiema tisaqsuna għalfejn ma nistgħux nintervjenu fejn jitlu f'affarijiet ta' natura kollettiva. Ir-raġuni hija sempliċi, għax l-union li attwalment rikonoxxuta mhux qed tirrispetta din id-deċiżjoni. U għaldaqstant fil-ġranet li ġejjin se jibda proċess ta' votazzjoni sabiex dawn il-ħaddiema li huma f'union ikollhom id-dritt tal-vot. Għaldaqstant minn hawnhekk inħeġġu lil dawn il-ħaddiema biex jipparteċipaw f'din il-votazzjoni. Minn hawnhekk mingħajr ma nafu r-riżultat umilment ħanaċċettaw ir-riżultat ikun xi jkun. U għaldaqstant l-importanti li dal-proċess jitħaddem, jipparteċipaw kemm jista' jkun nies sabiex nibdew ninnegozjaw affarijiet għal dawn il-ħaddiema. Dawn il-ħaddiema illum il-ġurnata l-impjieg tagħhom salva biss minħabba l-intervent tal-gvern bil-wage supplement. Mingħajr il-wage supplement dawn il-ħaddiema kienu jitilfu l-impjieg żgur. U għaldaqstant importanti li ninaqdu flimkien ħalli nimmonitorjaw x'qiegħed jiġri xahar b'xahar jekk hemm bżonn ġimgħa b'ġimgħa sabiex sal-aħħar tas-sena jekk il-bambin irid nerġgħu nagħlqu kundizzjonijiet ġodda għal dawn il-ħaddiema. Għaldaqstant nirringrazzja għal dawn il-ħaddiema u jistennew minn mument għal ieħor illi intuhom avviżi biex fil-ġranet li ġejjin jipparteċipaw f'dan il-vot demokratiku. Nirringrazzja lil kulħadd.